Fjum San Giuseppe huma bosta li jerħula lejn ir-Rabat biex flimkien mar-rabtin igawdu l-atmosfera ta' festa tradizzjonali Maltija fl-istaġun tax-xitwa. L-armar li jżejjen li toroq rabtin għandu storja li tmur lura 20 ta' snin. Jispikka l-aktar l-ark trionfali li jilqgħu jpaxxi lajn b'xogħol artistiku fuq stil barokk. One News tkellem ma' riċerkatur Loreto Dalli li qasam magħna l-istorja dwar l-ark u armar ieħor li tmur lura sa kważi 175 sena ilu. Peress li hawnhekk ma jistax isir ark tal-ġebel bħal manna ħażeb Buġ, ħażeb Baru b'nadi oħra, hawnhekk huwa tal-injam. Issa hawn arkijiet oħra. Floriana hemm ieħor, ġewwa San Pawl ġarraba stess hemm ieħor, biss dan bil-fors titgħaddi minn taħtu. L-oriġini tiegħu tmur lura għas-sena 1844. Għandu storja twila fosthom ġrajja sfortunata. Fl-1929, 3 jiem qabel il-festa ta' San Giuseppe, xufier fis-sakra kien tilef il-kontroll tal-karozza u baqa' dieħel fl-ark. Għamel ħsarat kbar, iżda rabtin kellhom persistenza li għal-jum il-festa ikollhom l-ark irranġat. Rridu li għal San Giuseppe ikun hemm. U ġurnata wara qabdu armawh. Fl-aħħar naqxin kienet din jarmawh, fl-aħħar naqra ċieda l-ark minn fuq u kien hemm tnejn li waġġaw sewwa. Infatti, jumejn wara nhar San Giuseppe wieħed minnhom miet. Armar ieħor li jiżejjen quddiem il-Knisja huma żewġ pilandri li jinxtellu manżul ix-xemx. Fl-modi kienu jkunu mixawla b'żejt kulurit. U veru jagħmlu aspett sabiħ huma uniċi f'Malta u veru fihom fuq solaru nofs, ġifieri mhux ċajta, u isfel huma reinforced barblu ġa nofshom u reinforced b'kolonni bħala it-tisjin għal-maħħem. L-armar tal-pilandri kif ukoll tal-ark isir taħt ir-responsabilità tal-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.